ġola mixawn, mux edha id-dar, jek trid terġa' ċempel wara nofsinhar, jew ħalli messaġġ ejdilha xi trid, u forsi ċempillek jekk ikollha aptit. U jekk toffendik la tagħtix kassax maħruqa waħda u sew. Dik bħalissa tilfet rasa, ġola mixawn, dik marret għal-ġlied, dal-aħbeġ kaset kem daħħala f'inkwiet. Telqet il-belt għand tal-konsumatur, bis-sewwa u bid-newwa trid tirranġa żgur. Il-kaset lanqas biss fih gremxula u mhux qiegħed iddoqsew. Radio fil-flabella wola iġġibu fil-ġurnali, għaliex kaset oriġinali ma tajiex u tibatu jixxejjer marriħ għax dak irid jitmejjel min għalih x'min għalih. Ġola mixawn ċempel aktar tard, dik edha tifissa u sejjer baħa ħattart. Xtrat radju fil-flaw biex tifranka ftit flus, xtratu minn tal-monti u kien difettus. Il-qoxra ta' barra pasta zatta u l-gremxula ma tidirx. Bil-fors kopjata ma kienx bejjeħ tal-monti, għammil skur it-tellaw il-qorti jaħallil u tibatu jixxejjer marriħ għax dak irid jitmejjel min għalih x'min għalih. Sinjor si, ikkupjaw anki is-CD, minn fuq dari jagħmlu festa. Bil-wiċċ tost kulħadd jieħu gost, isib is-sotta mifruxa u lesta. Sinjor